ننسل منكم سنبداو باللي نتكلموا دوار الفيول سجات اللي سيرنا نسموه مش بس ما تنزوروا البومبا تاع البترول من هابا اللي دان السجات سبيس اتي سما فلاه باريت نسيقبوا لها السيرفيت السنة 2015 الكابتو لابوزيزيوني سايمون بوزوتي الفتحة بكامبانيا دوار البرتسيات تاع الفيول كامبانيا بازاتا فوق كالكولو سمبليتي تا كم روحوس الزيت في بريودي بارتيكولاري ولك دوار كم سكونتو كلو يكون البرتس تاع الفيول في بايزنا إذا مت الأرجومنت كلو دار دورة تونت الكابتو لابوزيزيوني سبيتشا إزولات għalix il-maġġoranza tal-imsieħba soċjali esprimew qbil ma' l-politika tal-gvern li tipprovdi stabilità u prezzijiet orħos. L-ispikka tul id-dibattitu tal-aħħar ġimgħat kienu idrabi li l-kap tal-Oppożizzjoni kien żbaljat. Bħal meta tnieda s-sit li suppost ikej il-prezzijiet ta' diżel u l-petrol. Ngħidu aħna Simon Busuttil qal li l-irħas prezz ta' żejt kien f'Marzu 2009 meta kien 46 dollaru l-barmil. Iżda fil-verità, għalli f'Diċembru 2008 il-prezz kien 40 dollaru il-barmil. Li ma qalx fih kien li meta f'Diċembru 2008 il-prezz ta' żejt niżel b'51%, Gvern Nazzjonalista żied il-prezzijiet tal-fjuwil u l-enerġija b'20%. Dan ifisser li Gvern Nazzjonalista seraq lill-familji medja ta' 665 euro fis-sena. Mistoqsin dwar dan il-kelema nazzjonalisti dejjem ħarbu milli wieġbu. Tibta prezzaw koll li miegħi m'għandix l-istatistika data tal-ura mit 2008 però niċċekjalek u ngħidlek. Fil-waqt li Simon Busuttil kien għaddej bil-kampanja negattiva tiegħu, il-gvern kien diġà ddikjara li se jerġa' jraħħas il-prezz tal-fjuwil għaliex fuq kollox dan il-prezz raħas mhux darba u tnejn. Bl-aħħar sa 4 ċenteżmi fil-prezz tal-fjuwil, il-petrol raħas 7 darbiet kemmila li bdiet din l-amministrazzjoni. Id-diżel raħas 5 darbiet. B'kuntrast reġa' ħareġ biċ-ċar kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ma kellix idea ċara ta' x'politika għandha għal dan is-settur. Nistoqsi x'politika jagħżel jekk ikun Prim Ministru meta ebda tweġiba. Jew irridu noħorġu mill-agreement tal-hedging jew il-gvern irrid inqas it-taxxa fuq il-fuel. Which one of these are you proposing? Eħle, jina rrid li l-konsumatur igawdi mir-roħs taż-żejt tal-prezz taż-żejt internazzjonali. L-istess Simon Busuttil li għal darba tnejn kienet jikkwota prezzijiet taż-żejt li ma jixtrix pajjiżna hawn reġa' derċar li ma kienx jaf x'qed jgħid. Għalfejn qegħdin nikkwotaw il-West Texas Intermediate meta aħna f'Malta nużaw Brent. Għalfejn qegħdin tagħtu dak tariffi meta mhux dawk aħna nużaw. Aħna tajna sorsi differenti, is-sorsi kollha jaqblu, sorsi uffiċjali illi kulħadd jista' jirreferi għalihom. Dawn mhux affarijiet ivvintati minna, dawn huma sorsi illi inti stess tista' tista'. Ma fih tikkwota WTI meta qas biss jintuża u Malta, jintuża fis-suq Amerikan biss. Fl-istess ħin li kien għaddej id-dibattitu f'pajjiżna rroħos il-prezz tal-fjuwil, il-prezz taż-żejt kien qiegħed jiżdied u anke il-prezz tal-fjuwil f'pajjiżi oħra. Fatturi li ma bidlu xejn f'pajjiżna għax il-politika tal-gvern toffri stabilità. Fil-qasam tal-enerġija, il-politika hija waħda ħolistika u meta l-gvern preżenta lill-imsieħba soċjali, reazzjoni kienet tajba immens. L-għodu soddisfatti illi għanna fl-aħħar energy policy. Xi ħaġa li jilna nitkellmu ħafna fuqha bħala MHRA. Laqgħa kienet pożittiva ħafna, kien spjegazzjoni tajba mingħand il-Ministru mhux sempliċement fuq il-biċċa xogħol tal-hedging imma anke il-pjan il-quddiem kif qed jara l-ġenerazzjoni tal-elettriku, l-enerġija alternattiva, eċetera, eċetera. Tinduna li l-xogħol kbir li sar fiha u kien soddisfaċenti wkoll innutaw li tista' tgħid minn kumpanija falluta illum hemm mhux tal-qed nitkellmu fuq il-prezzijiet li jorsu. Imma ħaniġu kien hemm anke troħs il-quddiem parti tal-hedging. Kien soddisfazzjon għalina li naraw xi ħaġa dal-pjan jitwettaq qed isir. Fil-fatt għandu targets ċari wkoll ta' meta jsiru dal-pjanijiet. Fatt fil-fatt il-Ministru għaċċenna aħna bħala GRTU meta kien għaladdi tal-fjuwil. Kellimna l-Ministru, ovvjament kienet ċara lill-Gvern għamel hedging u aħna tajna l-parir. U l-Ministru ħadu l-parir li ovvjament meta jkollok il-hedging tkun qbad bi prezz u mbagħad tixtri ftit wara biex inti tefriġja u iktar u ovvjament issa se jsir il-roħs xar xar peress li l-prezz ikun raħas. Nista' ngħid li xi ħaġa li ma ħarġi żgur mill-laqgħa
kienet dak li kienet it-tajt l-oppożizzjoni il-sab soċjali u marrabjati għall-gvern. U marrabjati għall-gvern għax il-gvern mhux qed informatu dak kollu li ma kien hemm xejn minnu fil-laqgħa. Nista' ngħid ukoll li punti oħor l-oppożizzjoni saħħet ħafna fuq il-hedging kien hemm bil-unanimu li il-sab soċjali kollha kienu favur inkomplu bil-hedging. Laqgħa importanti ħafna lina ovvjament il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels huma importanti fejn tidħol il-kompetittività tal-pajjiż. U aħna naħseb li huma nagħtajna l-tweġibiet li konna tinfittxu aħna bħala Kamra tal-Kummerċ. Il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi wkoll kien sodisfatt li l-imsieħba laqgħu il-politika nfassla mill-Gvern taħt id-direzzjoni tiegħu. Dawn fil-waqt li konferma li l-konsumatur Malti għandu jistenna iktar roħs. Il-Constituted Bodies kienu supportive għall-Energy Plan tal-Gvern, għad-differenza li qed jagħmel f'temp qasir fis-settur tal-enerġija. Tkellimna wkoll fuq il-petrol u diesel prices, ġew diskussi numru ta' options, u għaċċar li 2014 il-konsumatur mar tajjeb fejn il-prezzijiet tagħna kienu irħas mill-medja tal-Ewropa, però f'Diċembru f'Jannar kellna ċaqliq fis-suq internazzjonali li fissru li kien hemm ċertu misalignment. L-enemed mal-ewwel fuq pariri tal-Constituted Bodies ukoll għamlet address ta' dawn issues, għalqet numru ta' deals u bdejna nraħsu. Il-prezzijiet bdew jorħsu fi frar se jkomplu jorħsu fix-xhur li ġejjin. Issib ħafna min jgħidlek li mingħajr kisra ħobs tal-Malti ma l-ikel ma jkunx hu. Il-kollega Dylan Paul Farrell esplora l-arti tal-ħobża Maltija. Lil-ħobs fis-soċjetà tagħna huwa importanti jiġduh in-numru ta' referenzi li nużaw fid-diskors tagħna. Il-ħobża ta' kuljum u ħobża u sikkina huma biss uħud minn dawn l-espressjonijiet. Fil-fabrika tal-Maple f'Talħanda iltqajna ma' James De Bono waqt kors qasir lill-kumpanija Ettati għal dawk imħajra jitgħallmu dwar il-proċess ta' kif isir il-ħobs. James qalilna li bejn 3 u 4 snin ilu iċċaqalqu għal dan il-post ferm ikbar u industrijali fejn setgħu ikabru u jsaħħu l-produzzjoni tagħhom. Staqsejn jekk l-użu ta' dawn il-magni jagħmel differenza fil-kwalità tal-ħobs. Id-differenza mhi f'xejn, ħlief fil-makkinarju. Fejn qabel kont tagħmel biex ddewwar l-għaġna ngħidu l-aħna ddum kważi 40 minuta jew 30 minuta, illum huwa makkinarju modern li iħafiflek iktar il-proċess. Però l-proċess xorta huwa l-istess ħin, bħalma taf kif naqabel dejjem il-fermentazzjoni hija importanti ħafna, speċjalment fil-ħobża Maltija biex ma nitilfux il-karakteristika tagħha u l-ħin tagħha tridu, ma tistax. Però l-unika differenza hi li bil-makkinarju qed jgħinek biex taħdem aħjar u tkun iktar produttiv. Għal James il-ħobża tal-Malti hija l-iktar prodott ġenwin. Le, l-ħobża tal-Malti jiena għalija hija l-iktar prodott ġenwin li għandna u li ma nistgħux naħarbu minnu għax hija oġġett naturali. L-ħobża tal-Malti ssir mit tinsila li hija tinsila naturali u kull ma għandek ħlief tqiq, tinsila, ħmira u melħ u l-ilma. Jiġifieri hija prattikalment naturali. L-unika li fija l-ħobża Maltija hija il-ħin li tittieħu l-fermentazzjoni tagħha u tittieħu l-ħin. Għax mingħajr ħin ma tistax tiġi vera ħobża tal-Malti. Spjegalna li t-tinsila hija tip ta' għaġina li tipprepara minn 18-il sija qabel u jħalluha toqgħod biex tagħmel il-fermentazzjoni tagħha. Taħlita li mbagħad titħallat mal-għaġina proprja tal-Malti fil-waqt li minnha titnissel it-tinsila għall-jum ta' wara. It-tinsila li tagħmel hi li fil-ħobża tagħmel it-toqom aħjar, il-fermentazzjoni u tagħti iktar shelf life fil-ħobża. U fl-istess ħin permess tat-tinsila m'intix tuża additives fil-ħobs. Qed tagħmilha mod naturali kif suppost. Fakkarna li diversi proċessi ġew mekkanizzati, però it-tkebbiba tal-ħobża Maltija baqgħet issir bl-idejn. Ija, dik llum għadna nagħmluha bl-idej għax hija parti mis-sena. Hija parti li ma tistax tinniega jekk ma l-ħobża Maltija ma ssirx ma titkebbibx bl-idejn.
għalija jina miex ħobza kif suppost. Din it-teknika titlob ċertu sena u titlob ċertu żmien biex apprentist jiksiba. Fil-fatt jekk wieħed ma jkebbibx kif suppost, ir-riżultat ma jkunx wieħed tajjeb. U x'inhi d-differenza bejn il-ħobs tradizzjonali Malti u oħrajn bħal panini u ptiezen? Mela, differenza hi li inti meta qed taħdem qed tiekol ħobża Maltija, qed tiekol ħobża naturali u ħobża li qed titrabba bil-ħin tagħha. Mentri l-ħobs fancy inti qed ittieħ ċertu enzymes, qed ittieħ bread improvers, fih iż-żokkor, jiġifieri ħafna nies jaħsbu li l-ħobża Maltija fil-verità hija mhix tajba s-saħħa, mentri meta tara nutrition value ta' ħobża Maltija u meta tara nutrition value ta' ħobs fancy, id-differenza hija enormi. Sirna nafu li t-talba l-ħobs hija għolja. Fil-fatt il-Maple taħmi mal-25,000 ħobża tal-Malti fil-ġimgħa. U f'sena waħda tipproduċi maż-żewġ miljun u 200,000 kilo ta' ġina tal-ħobs. Minn dawn madwar 1,350,000 kilo huma tipi differenti ta' ħobs mill-ġina tal-Malti. Però James innota li ħaddiema f'dan il-qasam ma tantx issib. Minn hemm twielet il-ħsieb li organizzaw korsijiet qosra dwar is-sena tal-ħobs. Dik l-idea prattikalment twieldet. Aħna bħala Maple ridna nġibu konxi fl-istess ħin. X'inhi s-sena tal-ħobs? Tifhem? U avviċinajna li tisi biex forsi min ikun imħajjar biex jitħajjar jieħu s-sena tal-ħobs, jiġiħu korsis magħna. Min hemm eża bniet l-idea, speċi ridna nħajru n-nies biex jifmu eżatt x'inhi s-sena tal-ħobs, għax sfortunatament ma nsibuhom kien hawn Malta fejn tista' tmur tieħu kors jew tista' tmur titgħallem is-sena tal-ħobs. Għaliex ngħidu x'ingħidu dwarha għal James huwa importanti li l-ħobża Maltija tibqa' tinħema. Għandek prodott u prodott. Jiena għalija l-ħobża Maltija l-iktar ħobża li għandna biex niftaħru biha bħala Maltin. Tajb infakkarkom illi dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-ċanel tagħna fuq YouTube. Il-ħidma tal-kamra ta' l-aħbarijiet tistgħu issegwuha wkoll grazzi għal Facebook. Grazzi lilkom ukoll talli kontu magħna lejla l-kumplament tas-serata tajba.